Il-Ministru tal-Ġustizzja Jonathan Attard jibqa' ma jikkommettix ruħu jibqa' ma jgħidx x'in il-pożizzjoni tiegħu dwar l-abbozz tal-liġi li reġgħet tressaq mill-Partit Nazzjonalista fl-aħħar ġimgħat. Il-proposti joħorġu kollha mir-rakkomandazzjonijiet li kienu ġew preżentati sena ilu mill-inkjesta pubblika u li kważi kollha tħallew fuq l-iskaffa. X'pożizzjoni għandek inti dwar dan l-abbozz? Ovvjament hemm 11 il-proposta. Taqbel inti ma dawn 11 il-proposta? Dwar il-proposti nkunu nistgħu nitkellmu fil-kuntest parlamentari, però jiena nibqa' nenfasizza li dan il-gvern jibqa' ffukat fuq il-programm ta' ħidma tiegħu. Net News saqsaw wkoll il-Ministru Jonathan Attard jekk dan l-abbozz ġiex diskuss fuq livell ta' kabinett bil-Ministru jaħrab minn din id-domanda. Uħut mill-liġijiet li ġew proposti mill-Partit Nazzjonalista f'dan l-abbozz kienu li fil-Kostituzzjoni ta' Malta jiġu elenkati dmirijiet tal-Gvern fl-interess tal-ġid komuni, jiġu elenkati dmirijiet tal-Gvern interim, jiġifieri waqt il-perjodu ta' meta titħabbar elezzjoni ġenerali sa meta ssir l-elezzjoni, jiżdied ir-reat ta' meta wieħed ifixkel il-kors tal-ġustizzja, jiġu introdotti reati ġodda meta uffiċjal pubbliku nkarikat bl-infurzar tal-liġi jonqos b'mod intenzjonat mid-dmirijiet tiegħu. Il-liġi kontra l-ħasil tal-flus tiġi mibdula biex joħorġu unexplained wealth orders. Il-Pulizija tingħata għodda aħjar biex tkun tista' tinvestiga delitti gravi tanbilli bil-permess tal-maġistrat inkwerenti il-ħin il-persuna tista' tinżamm arrestata minn 48 siegħa tiżdied għal 70 siegħa dan f'każijiet eċċezzjonali bħalma huma terrorizmu, omiċidju, traffikar ta' droga u ħasin ta' flus. U kif ukoll il-Kostituzzjoni ta' Malta tibda tipprovdi l-ogħla protezzjoni possibbli għal ġurnaliżmu indipendenti u ħieles fil-waqt li jsir wieħed mill-pilastri tas-saltna ta' dritt. L-għanet ta' dan l-abbozz minnaħat tal-Partit Nazzjonalista biex fuq kollox jitlu fis-seħħ rakkomandazzjonijiet li ħarġu mill-inkjesta pubblika li saret wara l-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia.